Jiena jiswaħ naqbad ma dal-istudio partikolari, Karla, x'daw jimxu b'mod konkret. Isma, x'għamlu dawk in-nies illi jagħmlu l-progress u mbagħad żammewha għat-tul ta' żmien. Dal-istudju vera kintaj. Vera interessanti. L-ewwel qabel kollox, dejjem ħanieħdu parir ta' tabib f'każijiet ta' kundizzjonijiet mediċi, ta' mediċini, eċetera. Ġifieri hawnhekk nitkellmu ħafna b'mod ġenerali, dak li jkun ma jridx jassumi li dak li qed ngħidu għalih, għax aħna qegħdin nitkellmu b'mod ġenerali ħafna. U l-ewwel qabel kollox, ħanagħti parir lil dawk il-familjari ta' min jaf jew taf illi għandhom bżonn jagħmlu progress anke fil-pejs tagħhom. Tgħidulhomx lil dawk li għandhom bżonn jagħmlu progress, ejja fl-aħħar bdejt tagħmel xi ħaġa, m'għandekx għaġla. Jew inkella jiena kien hemm min qalli li dik id-dieta li qed tagħmel mhux tajba ta'. Jekk il-persuna tkun ħadet parir ta' tabib, mod. Jekk għax sema xi ħaġa mingħand il-ġara, storja oħra. Iġifieri m'għadux noqogħdu ngħidu fuq x'sema dik fuq l-internet jew x'qalt lil oħrajn tal-grosser. Ħana mill-lek kumment. Noqogħdu fuq parir ta' minnu kwalifikat. U jista' jkun li dak il-kumment ħajjiġi. Ċansbilli jiġi. Ħajjiġi sa dak il-kumment inti ħudu u l-importanti hija inti titkun it-tabib tiegħek stess. Jiġifieri jekk inti qed tħossok tajjeb bid-dieta li qed tagħmel. Jgħidlek x'jgħidlek xi ħadd ieħor għax mhux kulħadd iridlek iġid sewwa u fis-soċjetà. Tiġri dik il-ħaġa, sew jekk inti qed tħossok tajjeb kif qed tħossok li qed tkollok iktar enerġija li mhux qed timrat ħafna li l-pressjoni qed tkun iktar stabbli, taf mela li inti qed tagħmel sib. U ħażid biċċama li semma Mark. Kemm importanti wkoll li apparti kif qed tħossok, naraw ukoll illi medikament se jrid intajjeb l-affarijiet, mela pereżempju wkoll nafu Karl, illi mhux il-fasting biss, jew mhux li bniedem jikkontrolla kemm jkoll karbohydrates jew kemm jkoll xi ħamijiet biss, kwalunkwe sistema ta' ikel. Li bija dak li jkun tilef mix-xaħam mill-pis żejjed, awtomatikament dawk li dhom health markers ħajmorru l-qudiem ukoll. Jiġifieri semmija Mark diġà, inti ħassib dik is-sistema. Illi inti qed tagħtik ir-riżultati għax qed tħossok aħjar. Qed juruk anke fl-aspett mediku li inti sejjer il-qudiem u hemm affarijiet oħrajn. Bħal x'qed nara fil-mera, bħal pereżempju ħwejjeġ qed joqogħdu li aħjar. Bħal pereżempju għandi aktar nies biex nitla' t-taraġ, biex nilab mat-tfal ta' tfal. Mela l-ewwel qabel kollox naraw illi aħna nisimaw mant min verament jifhem fis-suġġett ġieħ il-bambin, mhux għax il-ġara għandha l-grosser qatli li tagħmilx il-fasting għax jiena smajt li ħażin ħafna l-metabolizmu. U kulħadd l-opinjoni tiegħu. Eżatt, daw mhux affarijiet ta' opinjoni, daw affarijiet ta' xjenza. Mela, u min qed imbagħtib l-artrite, min qed imbagħtib l-infjammazzjoni ġakub tiegħek b'ħafna uġieħ. Daw l-affarijiet jibdew imorru ħafna l-quddiem. Sewwa ġifieri kollox jiġi ma' kollox is-sistema mhijiex biex inti titlef il-weight biss. Il-weight huwa kkombinat ma' l-infjammazzjoni kollha li għandek ma' ġismek, ma' l-kolesterol, ma' l-pressjoni, ma' l-fibromyalgia, ma' ħafna affarijiet anke depression li ma tistax torqod li għandek ħafna anzjetà kif titlef il-weight. ċertu affarijiet jibdew jinbidu tħossu. Kemmu ħalli anke ma ninsiex għax vera xtaqt insemmihom. Punti oħrajn illi sabu li għandhom komuni nies illi mhux biss jagħmlu l-progress fejn jidħol illi jeħilsu minn xi ħam sejjed, imma li jżommu ħadtul ta' żmien. Mela għandek feelings interni bħal qed inħossni aktar b'saħħti, qed inħossni aktar enerġetika, qed norqod aħjar qed inqom aħjar. Għandek feelings esterni, jien kemm qed joqogħdu li aħjar il-ħwejjeġ, jien kemm qed naqla komplimenti, jien kemm qed iħossni iktar komda, tajjeb dak huma kollha extrinsic. Issa, għandek ukoll fattur illi ma tantx insemmuh. Illi huma jfaqgħu timbru ġdid lilhom infushom. Bl-Ingliż qiegħda xi ħaġa hekk, they reinvent themselves, Karl. Illi jgħidu jafu jew ma jafux. Jiena kont nifanga, jiena kont impejjeb, jiena kont nagħmel dak li ma nixtieqx nagħmel aktar, mhux taf kemm ili ma mpejjeb sentej. Għax isek bla ma taf inti qed tajt. Isma, jiena bniedem li mpejjeb, imili sentej ma mpejjeb, le, jien kont impejjeb, dak passat. Bħal dak l-student tas-sekondarja li jiena kont il-primary, madniex l-iskola tas-sorijiet, qiegħed l-iskola pereżempju issa tal-mużew. Pereżempju. Jiġifieri aħna rridu dejjem niġġeddu. Huwa punt vera sempliċi. Taf min jgħallimna sorri ħafna fuq din? Imma il-politiċi. Tajjeb, il-politiċi Karl ma jibqgħux jgħidu pereżempju għax aħna konna għamilna dak l-iżball. U ma jgħidulek, pereżempju, sorry, ma jgħidux aħna għamilna dal-iżball u għadna qed nagħmlu. Dawk jippruvaw inessu. U hekk trid tagħmel. U hekk trid tagħmel. Għax inti qisek qed tgħin lilek innifsek. Qed tgħin lilek innifsek dak kien żmien ieħor, jiena m'iniex dik il-persuna. Jiena nużaħħa kważi wkoll fi żballi ta' ħajti. Sewwa, ġifieri li kont nervuż pereżempju. Dak iż-żmien
għadda, qed tifhem issa ħaġa differenti, persuna ġdida. U anka għax da suġġett kbir, ġo għandna bżonn xi setgħa oħra, ma insomma, fi żewġ minuti li baqgħa jew ma nafx kemm, kemm importanti illi llum tajt mhux biss jiena, mhux biss jiena kont għal dawk l-affarijiet illi ma rridx nibqa' nagħmel mela kont imbejjeb, kont niffanga, imma tajt jiena llum persuna healthy. Jiena llum persuna fit, jiena llum persuna enerġetika. Anka jekk għadek tibda, ħanejdek għalfejn. Anka wara ġimgħa ġifieri. Anka wara ġimgħa, għax jekk jiena bdejt is-sekondarja, jien student tas-sekondarja. Kemm jekk qiegħed day 1 il-form 1 u anka jekk qiegħed day 365 il-form 5, jiena għadni student tas-sekondarja. Ma ngħidx jiena student tal-primarja, qiegħed fejn qiegħed. Għax meta intrat faqqa dak it-timbru l-ġdid, ġismek għandu tendenza li jipprova jimxi miegħek, li jipprova jogħġbok. Jekk tgħidlu jiena healthy, ħajtik raġunijiet biex inti aktar.